Il-Kummissjoni Ewropea rakkomandat lil Malta li tiddaħħal f'dik magħrufa bħala Excessive Deficit Procedure minħabba li d-deficit fis-sena 2012 qabeż 3%. Madankollu l-Kummissjoni miser timponi miżuri addizzjonali jew taxxi ġodda fuq pajjiżna u dan wara l-intervent tal-Gvern Malti li fi kliem il-Prim Ministru Joseph Muscat il-bieraħ fil-Parlament qed jibgħat messaġġ pożittiv minkejja l-problemi li ħalla warah Gvern nazzjonalista. B'riżultat ta' negozjati mal-Unjoni Ewropea, il-Gvern mhux ser jiġi sfurzat mill-Unjoni Ewropea li jieħu miżuri ta' qatuħ bħalma sar sentejn ilu, meta l-Gvern immexxi mill-Partit Nazzjonalista ġie mġiegħel jaqta' 40 miljun euro spejjeż mis-saħħa, edukazzjoni u minn oqsma soċjali. Il-Kummissjoni Ewropea taċ-ċans il pajjiżna jnaqqas id-deficit tiegħu sas-sena d-dieħla. Lan għandu jkun ta' deficit ta' 3.4% s-sena d-dieħla u 2.7% s-sena ta' wara. Minkejja dan, il-Gvern fi stqarrija qal li ser jibqa' kommessu impenjati li jilħaq il-mira tiegħu li jnaqqas id-deficit taħt 3% din is-sena stess. Il-Kummissjoni Ewropea għamlet ukoll numru ta' rakkomandazzjonijiet. Fost oħrajn, Malta qed tintalab tieħu miżuri biex tiġġieled b'iktar effiċjenza l-evażjoni tat-taxxa u biex ikun assigurat li jkun hemm sostenibilità fit-tul tal-finanzi pubbliċi. Il-Kummissjoni Ewropea semmi ħtieġa ta' riforma fil-pensjonijiet. Għall-ewwel darba wara li l-Gvern ippreżenta argumentazzjoni b'saħħitha l-Kummissjoni Ewropea ma rrakkomandatx bidla fis-sistema taż-żieda tal-għoli tal-ħajja. Sa dan it-tant il-Gvern Malti laqab b'sodisfazzjoni l-fatt li missa tkun qed timponi miżuri addizzjonali fuq il-baġġett ta' pajjiżna. Fis-qarrija l-Gvern qal li dan juri l-Kummissjoni Ewropea qed juri fiduċja fil-pjan ta' gvern ġdid u huwa sinjal pożittiv għall-futur tal-ekonomija Maltija. Fis-qarrija l-Gvern qed iwiegħed li se jkun qed jara li se jżomm mal-miri tiegħu filwaqt li jnaqqas mill-ħela u jintroduċi inċentivi għad-dħul ta' pajjiżna. U l-Partit Laburista fi stqarrija separata tard l-erba' wara nofsinhar qal li l-Kummissjoni Ewropea tat sinjal ċar ta' fiduċja fit-tmexxija ekonomika ta' gvern ġdid meta fil-proċeduri minħabba d-deficit eċċessiv fl-2012 ma mponiċ miżuri addizzjonali u taxxi ġodda. Dan juri l-Kummissjoni Ewropea qed temmen il-pjan għal tkabbir ekonomiku u tmexxija responsabbli tal-finanzi tal-pajjiż ta' gvern ġdid. Il-mod kif imxiet il-Kummissjoni Ewropea d-darba huwa kuntrast qawwi mal-mod kif taħt tmexxija preċedenti l-Kummissjoni imponiet fuq Gvern Nazzjonalista tnaqqis ta' 40 miljun euro. Dan huwa sinjal pożittiv għal futur tal-ekonomija Maltija bit-tmexxija ta' gvern immexxi minn Joseph Muscat, tajt l-istqarrija tal-Partit Laburista.